Ġlien 2000 li jinsab bħala għaxaq għaddej minn proġett ta' riġenerazzjoni li se jara dan l-ispazju miftuħ jitgawdu aħjar mill-familji kemm dawk residenti kif ukoll l-oħrajn. Waqt żjara fuq il-post mill-Ministru għall-Gvern Lokali u xogħlijiet pubbliċi Elsie Nżira Faċivelli, akkumpanjata mis-Sindku Karl Boxall u membri tal-istess Kunsill, ingħat li l-proġett se jinkludi tneħħija tal-istruttura ċentrali eżistenti biex jinħoloq spazju akbar u funzjonali, pavimentar ġdid u interventi oħrajn. Id-disin ġdid tal-ġnien jiffoka fuq aċċessibilità aħjar, moviment aktar organizzat u ambjent aktar sigur, bankijiet ġodda, sistema ta' dawl effiċjenti fl-enerġija, CCTV cameras u tħawwil ta' siġar u pjanti ġodda. Permezz ta' proġetti bħal dawn jitfit mal-kunsilli lokali, il-Gvern qed ikompli juri l-impenn tiegħu bil-fatti lejn il-komunitajiet tagħna sabiex spazji miftuħa bħal dawn jitgawdew mill-familji Maltin u Għawċin. U għaldaqstant nirringrazzja l-Kunsilli Lokali, lid-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi tal-kooperazzjoni tagħhom biex ikompli jkollna lokalitajiet isbaħ u aħjar kuljum. F'dan il-kuntest, il-Kunsill ta' Ħalaxaq kellu sem importanti f'dan il-proġett. Kif spjega s-Sindku? Bl-iskema li kienet ħarġet mill-Public Works, illum il-ġurnata qed naraw il-frott tagħha din il-pjazza tinbidel pavimentar ġdid u se tkun pjazza miftuħa l-pubbliku biex titkawda mill-pubbliku kollu, speċjalment min nisa x'in kollu. Meta jitlesta ġlien 2000, mistenni jsir spazju pubbliku modern u akkoljenti li jservi bħala żvog għall familji, tfal u anzjani f'ambjent sigur u tranquill għall-komunità kollha.